Għall-ewwel kien qed jintqal li Sonny Portelli irriżenja minn chairman tal-Air Malta. Sonny Portelli iżżed jgħid li kienu li talab li ma jkomplix f'laqgħa li kellu l-ħamis mal-Prim Ministru Laurence Gunzi u l-Ministru Tonio Fenech. Sonny Portelli jiddiskrivi bħala spekulazzjonijiet li hu irriżenja x'ma qabilx mal-verżjoni finali tal-pjan ta' ristrutturar tal-Air Malta li Tonio Fenech bat lill-Kummissjoni Ewropea. Qal li hu għan-nom tal-Bord tad-Diretturi tal-Air Malta bat lill-Gvern li qed jawtorizza l-pjan. Iżda meta kien mistoqsi b'mod speċifiku jekk hu kienx kuntent bil-kontenut tal-verżjoni finali tal-pjan ta' ristrutturar, Sonny Portelli qal li f'dan l-istadju mhux importanti li jgħid x'jaħseb jew ma jaħsibx. Issa x'ġara x'jaħsibx ma ħsibx bilt ma qbilx, at this point mhux importanti. Sonny Portelli ma tax raġuni għalfejn f'mument daqshekk kruċjali tal-Air Malta u għażel li ma jibqax chairman tal-kumpanija. X'inhi r-raġuni li ma rridx tkompli bil-kariga tiegħek? Le, ma dika m'iniex preparat niddiskuti hawnhekk. Dika dika kienet konfidenzjali, konversazzjoni konfidenzjali bejn il-Prim Ministru u l-Ministru u hekk sa tibqa' Kollox jindika li post Sonny Portelli fl-Air Malta se jieħdu Louis Farrugia, iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu.